Safrar li għadda pajjiżna kien diġà nefaq kważi 13 miljun euro fuq il-bini ta' parlament ġdid. Miljun u nofs oħra ntefqu fuq it-teatru bla saqaf u miljun u nofs oħra ntefqu fuq Bib il-Belt. Safrar intefqu wkoll 13 miljun euro u nofs fi spejjeż ġenerali tal-proġett kollu. Total ta' 29 miljun u 300,000 euro sal-ewwel xahrejn ta' din is-sena. Fil-Parlament il-Ministru Ostingat qal li l-progress fuq kull proġett huwa kif ippjanat. Skont il-Ministru Bib il-Belt qiegħed fi stadju ta' kostruzzjoni. L-istruttura tal-Parlament il-ġdid kważi tlestiet u issa nbeda x-xogħol biex ikun installat l-elettriku u l-ilma. Dwar it-teatru l-Ministru qal li x-xogħlijiet fuq il-pedamenti mixin u kien mistenni li l-ewwel xogħol tal-istruttura tal-ħadid jibda f'dawn il-jiem. Il-proġett ta' Parlament ġdid u teatru bla saqaf huwa fiċ-ċentru ta' kontroversja fost oħrajn għaliex ix-xogħol beda mingħajr ma kien stabbilit kif se jiġi ffinanzjat. Issa sar magħruf li kirjiet li kien daħħal il-Gvern minn artijiet tiegħu u li kienu jintużaw foqsma bħall-edukazzjoni, is-saħħa u t-toroq se jmorru biex jitħallas il-proġett ta' Bib il-Belt.